nselmilkom u nagħtikom l-għodwa tajba u nilqakom għal programm ieħor Sibt il-Punt kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt f'dawn il-ħinijiet. Tama li qomtu tajjeb, ġifieri kellkom lejla ta' mistrieħ u sa naffrontaw ġurnata oħra, aħna nkomplu bl-appelli tagħna biex kemm jista' jkun nibqgħu insegwu id-direttivi li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa għaliex dawk huma l-awtoritajiet kompetenti. U naf li iktar ma jgħaddi żmien iktar dak li jkun iħossu daqsxejn iktar skomdu forsi, però aħna kapaċi u intelligenti biżejjed biex nagħmlu l-isforzi tagħna biex nagħmlu dak kollu li hu possibbli ħalli nkunu nistgħu nirreżistu t-tentazzjonijiet li jkollna. Għaliex qegħdin f'sitwazzjoni illi mhux biss hemm aħna fin-nofs, ġifieri hemm jien innifsijien li nagħmel l-azzjoni, imma hemm l-oħrajn u rridu nibżgħu għal xulxin, irridu nieħdu ħsieb xulxin, irridu nibżgħu għas-saħħa ta' kulħadd. U allura nibqa' ngħid jien li anke jekk għaddej żmien jekk forsi għal grazzja talla u għal saħħa illi bija qegħdin jaħdmu dawk kollha li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa qed jirnexxielna b'xi mod nidhru li qed nikkontrollaw u fil-fatt qed nikkontrollaw din l-imxija tal-COVID, però b'daqshekk m'għandniex nieħdu l-affarijiet for granted u nibdew nillaxkaw mill-dixxiplina li għandna bżonn nuru f'dan il-żminijiet. Fil-bidu tal-programm tiegħi illum qed nerġa' nistieden lill-Ministru tal-Finanzi, il-Profs Edward Xikluna, fil-fatt qiegħed miegħi fuq il-linja, nsellimlek Profs u nagħtik l-għodwa tajba. Nsellimlek Manuel u semmija tiegħek kollha. Però qabel niġi biex nitkellem mal-Profs, xtaqt nagħmel osservazzjoni, se nagħmel osservazzjoni hekk biss għaliex kultant niskanta u nitnixxef jiena. Ma nistax nifhem pereżempju kif għandek il-kap tal-oppożizzjoni illi imurlek jirringrazzja lil forzi armati ta' Malta għax-xogħol tajjeb illi qed jagħmlu u fl-istess nifs għandek ix-Shadow Minister tal-Ġustizzja illi ħattru l-istess kap tal-oppożizzjoni illi irid jibgħat lil kap kmandant il-ħabs għal-omru. U mhux lilu biss irid jibgħat il-Prim Ministru u t-tim tiegħu. Rajnija l-bieraħ il-konferenza tal-aħbarijiet li tal-Prim Ministru tibqa' imnixxef u skantat kif jaslu biex jagħmlu dawn l-affarijiet anke f'mumenti daqshekk delikati u sensittivi. Dik hija osservazzjoni. Sa ħammur għand il-profs jiena xtaqt inkellmek fuq żewġ affarijiet iktar minn kull ħaġa. L-ewwel nett għaliex komplejtu għaddejjin bil-miżuri illi ħabbartu u komplejtu issostnu u tejnu lil kull min għandu bżonn lajnuna f'dawn iż-żminijiet, u mbagħad kien hemm ukoll ir-rapport ta' konsultazzjoni ta' l-IMF u xtaqtek tispjegalna ftit il-Fond Monetarju Internazzjonali x'qed jgħid fuq pajjiżna. Sakemm qiegħed titkellem Manuel nista' ngħid ukoll ħarġu żewġ rapporti oħra tal-Credit Rating Agency Moody's u Fitch u li qegħdin jaqblu ħafna u dik li tina komfort mal dak li qed jgħid l-IMF. Però għal dawn huma kollha relatati. Mela minnaħa waħda il-Gvern qiegħed bil-mod jara x'hemm bżonn il-pajjiż u ċertu miżuri jekk xi ħadd tisaqsi ma kien hemm għalfejn jieħdu ġimgħatejn biex jiġu annunzjati għaliex dawn miżuri tant huma straordinarja illi ma jistax il-Gvern jagħmilhom la qegħdin fl-Unjoni Ewropea, irrid jieħu l-permess li inti tgħin l-settur privat, is-settur privat qiegħed hemm biex jieħu riski. Tiġi tajba u tiġi ħażina wkoll, qed nitkellem in ġenerali. U l-Gvern mhux suppost jindaħal ħlief li jinkoraġixxi jgħin u jinċentiva. Imma semmek jista' jasal, ma jistax jaqbad il dik il-fabbrika jew dak is-settur jew dik il-lukanda jaqbad u jgħaddilhom xi flejjes, ma jistax. Dak hija state aid, forsi ħafna l-drabi nisimgħuha. Għajnuna li tingħata mill-istat. Ma tistax. Ħlief hemm minimu li użajr ħafna kien ta' 200,000 għal kumpanija kbira mixejn illi seta'. Allura ridna kull darba napplikaw lill-Kummissjoni, u l-Kummissjoni għandha 27 pajjiż biex tlaħħaq magħhom, u tgħidilna iva dawn qed jiġu approvati il-mod kif din hija ħaġa teknika ħafna. Mela wieħed wara l-ieħor. L-unika miżura li aħna ma kenniex bżonn
nitolbu l-approval tal-Unjoni Ewropea kien l-ewwel wieħed illi mill-ewwel ħriġna niftakar is-sibt filgħodu il-Prim Ministru jiena u l-Ministru Xkemdi u nannunzjaw it-tax deferral. Jiġifieri xi ħaġa li kienet tagħna. Il-Gvern kull xahar iddaħħal beħet ieħor 41 miljun mit-taxxa u mill-VAT u mill-bolla. Barrek kumbat hemm is-sisa wkoll jiġifieri titla' aktar minn 40 miljun. U dak il-flus illi s-soltu jieħu l-Gvern ma rridx jixxuttom minn fuq l-ekonomija, rrid iħallihom hemmhekk u jiddiferjhom, jiġifieri jippostponihom għas-sena d-dieħla issa naraw meta hemm bżonn dak li jkun iħallashom. Jiġifieri mhux il-fatt għax mhux mill-but tal-Gvern jew hekk u dak kollu, dik kienet importanti għaliex il-kumpaniji u n-negozju self-employed kellhom bżonn il-likwidità, il-flus fl-idejn, il-cash. U l-Gvern permetta billi tom din is-somma ta' 42 miljuna jżommuha kull xahar. Jiġifieri titla' mhux ħażina jekk nitkellmu fuq disa xhur, nitkellmu 300, 400, anke 500 miljun jekk tiddaħħal is-sisa magħha u posponihom. Dik l-ewwel kienet l-ewwel miżura. It-tieni l-ikbar waħda ferm kbira, però meqjusa wkoll. Kienet ta' 800 euro lil dawk, speċjalment fil-lukandi restaurants u ħwienet li ġew imġela jalqu, jew għalqu għaliex l-airport huwa magħluq, illi l-impjegati tagħhom il-Gvern ititihom il-basic mija u l-employer fejn hu il-każ għax fejn il-minimum wage m'għandu għalfejn jittoppja xejn. Fejn hu il-każ jittoppja il-kumplament. Però minimu ta' 400 ma jistax jagħti inqas minn 400 biex jittoppja jekk il-salarju tiegħu ngħidu aħna jkun ta' 1200. Dika se tiswa ħafna. Għax dika qed nitkellmu bejn 70-80% miljun. 7 miljun. 7 miljun, ġifieri kull xahar dak il-9 perċentwal tal-GDP, tal-di għalfejn tkun daqshekk tekniku. Għax konna nagħmlu sena biex nġemmaw dak, u issa qed joħroġ kull xahar. Salarji ta' dawk is-setturi weqfin, ġifieri hija somma fenomenali. Però ma morniex bħal pajjiż oħra. Is-salarji nagħmlu tajjeb aħna lihom. Biex issa ma rridx insebbi l-pajjiż avvanzat hija fl-Ewropa. Issa twerru illi mhux se jifilħu għalih. U qed jitolbu l-kumpaniji kbar biex ma japplikawx għal dal-miżuri. Kien tista' timmaġina. Jiġifieri aħna meta jgħidu għaliex m'għamilx iżjed jew dana, għaliex ismihom illi din jekk titwal, aħna nkunu preparati. It-tielet wieħed, u din huwa ferm importanti, speċjalment għall-familji Maltin, in-negozji żgħar u kulħadd. Għax kulħadd għandu xi ftit xi self-lem jew self-law minn għal dar, minn għal karozza, minn għal mortgage, minn għal buy to let. Hemm ħafna raġunijiet li wieħed jissellef minn il-bank, minn barra n-negozji li jisselfu b'mod normali. Is-self kollu li hemm bħalissa u li qed jitħallas il-kapital u li max fuqu se jiġi ifriżat. Ġifieri jekk tapplika isir dak li ngħidulu moratorium. Ġifieri inti m'intix obbligat għal issa għal 6 xhur sħaħ tħallas li max jew il-kapital li għandek mal-bank. Il-bank jiġu imġela illi ma jeħdux ħlas ta' imax u kapital jekk dak li jkun jgħid b'mod option, jiġifieri b'mod volontarju jgħid le jiena m'iniex tajjeb biex nagħmel għalissa nagħmel dal-ħlasijiet u nipposponihom u jiġu rixeddu. Jekk pereżempju wieħed għandu dar ngħidu aħna għal 29 sena u mbagħad itawwal għal 30. Imma dal-perjodu kruċjali għalih u għall-familja tiegħu ma jħallas ikompli jħallas il-mortgage. Issa biex jagħmelek profs irid japplika irid imur il-bank ġifieri għax Iva, irrit naħseb anka b'mod bit-telefon, illi mbagħad jaraw x'hemm bżonn. Fil-żmien tal-lum inqas ma jkun hemm kuntatt għal aħjar sewa l-impjegati tal-bank u sewa l-individwu. Mbagħad barra hekk dak il-passat mela inti li għandek outstanding tajnik il-likwidità kollha, inti m'għandekx għalfejn, dak kollha sa tissalvagward sa salva dak il-ħlasijiet li inti issa m'intix imġiel tħallas għalissa. Mbagħad qed nitkellmu fuq il-futur. Inti għaliex in-negozju tiegħek naqas fil-attività tiegħu, għandek bżonn issa tieħu loan għall-futur biex topera, mhux għall-familja, nitkellmu għan-negozji. Biex joperaw għall-futur jistgħu jmorru issa għand il-banek biex jisselfu bil-garanzija tal-gvern. Il-gvern se jidħol
għal kull negozju f'Malta għal design jagħmel tajjeb għal design fil-mija ta' dak is-self. Jiġifieri, il-bank qed inserħulu moħħu li jekk dak il-każ eċċezzjonali dak li jkun ifalli jew jinqalalu xi ħaġa jew dan u ma jispiċ ħallas, il-gvern se jidħol għalih. U jħallas 90% għal ġifieri għal kull 100 euro li jissellef il-gvern jagħmel tajjeb għal design. Li għall-bank hija riskju jiġkien ħafna. Riżultat ta' hekk għax il-banek dejjem jagħtu limax u kultant limax ma tantx huwa baxx inħabba riski la r-riski naqsu, issa sa jwaqqa limaxijat b'1.9% milli kien is-soltu jagħti. Imma l-gvern ma kienx kontent bekk mela. L-ewwel nett waqgħu ir-rati tal-imax. L-ewwel 6 xhur hemm moratorium ieħor da mhux tal-passat għall-futur qed ngħidu, għall-ewwel 6 xhur li ġejjin fuq self ġdid. Sewwa. Ma m'hemmx għalfejn tħallas la imax laqas kapital. Jiġifieri hemm żewġ moratorium, wieħed għall-passat illi tieqaf tħallas u ieħor għall-futur għal xi loans ġodda. Imma l-gvern mar ferm oltre illi l-imax li sa jibda jiġi kalkulat għalkemm inti ma tħallsux jibda jiġi kalkulat xi darba titħallsu, sa jħallsu l-gvern sa 2.9%. Jiġifieri il-parti kbira tal-banek illi sa jkollhom rati ta' imax fuq dawn il-loans ġodda ngħidu aħna ta' 2.9% sa jsiru self b'xejn. Tistgħu timmaġinaw? Jiġifieri in-negozji qed intuhom self b'xejn għal sentejn. U din sintenti se tiswa 40 miljun oħra lill-gvern. Jiġifieri in-negozji dawk illi qed iħossuhom illi ma kinux inklużi f'ditta 800 u da kollu, se jkollhom il-faċilità kollha sew fuq djun tal-passat u sew jistgħu jieħdu wkoll self għall-futur bis-serħan il-moħħ li l-gvern qed iwieżen magħhom jagħmel tajjeb mhux biss b'90% tal-garanzija imma jħallas limax ukoll. U għalhekk dal-pakkett issa minix nidħol fid-dettalji ta' sisa li waqqajna u li ġiddeferjajna fuq il-sports gaming, hemm ħafna affarijiet illi billi ma joqtux lil kulħadd is-settur biss jkun jaf bihom u allura qed naġevolaw dawk is-setturi bħal persuni b'diżabilità, eċetera, eċetera. Imma dal-pakkett kuntenti ħafna il-Fond Monetarju Internazzjonali u qala u irrepetewa wkoll il-bieraħ fil-għaxija il-Moody's u anka l-Fitch illi żammew ir-rating ta' Malta ma niżluħx bħal mamlu xi pajjiżi oħra u ħalleħ stabbli. Ġifieri l negattiv laqasu pożittiv, ma tistax tkun pożittiv fid-dinja tal-lum meta inti daqshekk inċert, però huwa stabbli. U din tatina il-komfort illi għalkemm iva sa taqla daqqa l-ekonomija mhix sa tkun daqs pajjiżi oħra. Dejjem jekk aħna nibqgħu nimxu bil-programm ta' saħħa u ekonomiku kif mixjin bħalissa. Dak huwa il-warning, jiġifieri aħna naħsbu illi il-prodott gross domestiku sa jonqos ftit, id-deficit jiżdied ftit, imma mhux bħal ta' pajjiżi oħra, fost l-aħjar pajjiżi, u da għax għandhom fiduċja fina, fiduċja fil-gvern, fiduċja fil-poplu, poplu żgħir, popolazzjoni żgħira però kapaċi jkun kompattu meta jara warning għal u jew teddida għalih, jaf id-dabbar rasu, jaf joqgħod attent, u għalhekk il-warning li qed tagħti inti u l-avviżi, Manuel, huma importantissimi. Jekk nibqgħu mixjin hekk, aħna id-daqqa tkun ferm inqas u nerġgħu nieħdu r-ruħ kif kulħadd jixtieq, kull familja tixtieq. Illi fis-sajf jew wara s-sajf nibdew ir-rota ddur bil-mod, u nerġgħu ndawru ir-rota u nerġgħu nibdew naqalaw dak li konna naqalaw qabel. Kollha qed jgħidu illi l-ekonomija tista' bejn 4 u 7%, ġifieri tmur bħalma mhux eżatt bħalma kienet qabel, imma ma tsofrix. Hemm min se jispiċċa minn din il-kriżi b'djun kbar li se jkollna ngħinuh għax se jkun pajjiż fil-xifer jekk mhux falliment. Pajjiżna u narġa' nirrepetuha u għandna xiex ngħiduha dawn is-7 snin u nofs ħdimna u ġemmajna u waqqajna d-dejn għal 43 u allura għandna l-benefiċċju li dak il-pakkett stajna nagħmluh. U jekk jitla' id-dejn jitla' l-50
52, 53, imma ma jaqbis. Ma biss, ekku. Fil-fatt jien innotajt ukoll anke fil-press release li ħarġu l-IMF għax taf inti l-ewwel kun hemm l-staff report u mbagħad ikun hemm l-executive directors li konfermaw ħafna minn dak li jkunu sar. U jsemmu l-IIP fost l-oħrajn, ġifieri jgħidu kemm kien tajjeb u kemm kien bilaqa l-Gvern Malti. Mela jiġu jgħidulna danek u danek. Mela, issa qed nirrealizzaw kemm permezz tiegħu sansalvaw ħajjiet għax nistgħu nixtru dak li għandna bżonn fil-mediċina il-kont issa qed imiss il-150 miljun. Immaġinaw, iżjed mill-qed nofquha milli kanna ġifieri kieku aħna ma ġrat il-kriżi għandna miljuni kbar fis-saħħa, kulħadd jaf l-isptar biex iżommu tobba u da kollu. Imma il-fuq minnu da għal di biss stajna naffordjaw 150 miljun. Biex inserħu il-familji illi jekk alla ħaresqat. Jekk alla ħaresqat, xaħat ikollu mill-familja tagħna imur l-isptar, se jkollu l-attenzjoni kollha. U bżonn l-unika ħaġa li baqalhom jitolbu għaddi ma ssirx bil-flus hija li ma nkomplux inżidu billi noqogħdu niltaqgħu u niċċajtaw f'dan il-żmien kritiku, u mbagħad ma jkunx jistgħu ilaħqu. Jiġifieri huma għandhom l-apparat imma mbagħad iridu jlaħqu magħhom. Jiġifieri ilaħqu u sissa ġibna ruħna tajjeb ħafna, faħruna fir-rapporti kollha illi konna minn ta' quddiem, dan mhux aħna issa qed ngħiduh. U hawnhekk nirringrazzja s-settur tas-saħħa bil-kull min qed jaħdem hemmhekk veru l-eroj ta' dan iż-żmien. Din hija żmien ta' gwerra u għandna għalfejn nkunu rikonoxxenti lejhom. Però rridu nkomplu mixin di triq għax inkella jekk inħassru kollox ma da kollu li qegħdin jgħidulna isir duħan. Grazzi ħafna prof salli kont magħna jiena se nkompli nitkellem propju dwar dan fil-fatt fuq il-linja naħa l-oħra għandi lill-Osservatur Finanzjarju Robert Borg u se nagħmlu daqsxejn analiżi wkoll tas-sitwazzjoni. Grazzi ħafna. Mela dak kien il-Ministru tal-Finanzi, il-Professur Edward Scicluna, li qed taraw il-ħidma kbira li għaddejja pari passu biex ngħidlek aħna ma' s-saħħa, ġifieri inti għandek żewġ xufiera wieħed qed isuq is-sitwazzjoni tas-saħħa, il-bżonn li għandna bħalissa li qegħdin f'mument straordinarju, allura rridu nsibu soluzzjonijiet straordinarji għal mument li qegħdin fih. Għandek id-Deputat Prim Ministru Christopher Funaha u għandek il-Edward Scicluna ukoll fuq in-naħa l-oħra fejn jidħlu il-finanzi. Naturalment hemm il-kabinett kollu kulħadd għandu r-responsabilità tiegħu u rridu niġbdu ħabel wieħed mal-linja u d-direzzjoni illi qed jagħti il-Prim Ministru Dr. Robert Abera.